Id-drittijiet tat-tfal għandhom ikunu dejjem fuq quddiem nett tal-aġenda tal-Parlament Ewropew, hekk kif huwa inkwetanti li wieħed jara li tfal maqbuda bejn il-problemi tal-ġenituri tagħhom. Għalhekk it-tfal għandhom ikollhom l-opportunità ta' relazzjoni tajba mal-ġenituri tagħhom. Din hija l-qofol tad-dikjarazzjoni li l-Ewroparlamentari Laburista Marlin Mizzi ippreżentat quddiem il-Parlament Ewropew. Dikjarazzjoni li qed tħeġġeġ il-Kummissjoni Ewropea sabiex toħloq iktar għarfien dwar id-drittijiet mogħtija lit-tfal miċ-Charter ta' drittijiet fundamentali li jżommu relazzjoni personali u diretta mal-ġenituri tagħhom sakemm dan ikun fl-interess tagħhom. Din id-dikjarazzjoni tesiġi għal protezzjoni tat-tfal u li jżommu relazzjoni tajba mal-ġenituri tagħhom, anke jekk dawn ikunu separati jew iddivorzjati. Fi stqarrija Marlin Mizzi qalet li din id-dikjarazzjoni ser tkun miftuħa għat 3 xhur li ġejjin sabiex tkun iffirmata mill-membri tal-Parlament Ewropew. Meta l-maġġoranza tal-membri jiffirmaw din id-dikjarazzjoni, din tgħaddi għand l-istituzzjonijiet Ewropej sabiex tittieħed azzjoni dwarha. Marlin Mizzi temmet tgħid li bħala soċjetà ġenerali għandna d-dover li niżguraw li t-tfal ma jsofrux il-konsegwenzi korroħ tad-deċiżjonijiet tal-adulti. Fl-istess waqt li t-tfal għandhom jingħataw ukoll l-opportunità li jkollhom relazzjoni tajba mal-ġenituri tagħhom sakemm id-drittijiet tagħhom ikunu mħarsa.